Ħolma ta' karriera professjonali fil-futbol rat lil Miguel Micallef iħalli Malta għal Spanja fl-età ta' 10 snin. Kienet deċiżjoni mhux faċli għal familja Micallef iżda b'ħafna jinnutaw it-talent tat-tifel l-għażla kienet ċara. Jew dik tas-sagrifiċċju u t-tifel jingħata ċans uniku inkella r-rimors ta' snin oħra li Miguel seta' tanta xortih u m'għamilx dan. Kien dan li wassal biex madwar 5 snin ilu fl-età ta' 10 snin Miguel beda jilab mat-tim tal-Villarreal sakemm imbagħad mexa l-Akkademja Professjonali fl-istess ħin li jilab ukoll mat-tim tal-ewwel Diviżjoni Spanjola Reus. Ruben il-missier jispjega kif ma kinitx deċiżjoni faċli. Kellu opportunità li ma stajtx intelli fielu. Allura bdejt nitla narah kull ġimagħtej, nitla l-weekend, fil-bidu tisma' lilu jibki, iċempillek. Kien diffiċli ħafna. Minkejja li ħafna mill-ħin tiegħu fi Spanja jqazzaw jilgħab il-futbol, Miguel xorta waħda jmur tajjeb f'dik li għandha x'taqsam ma' skola akademika. Miguel jgħidilna kif żviluppat il-karriera tiegħu fi Spanja sa issa. Tla training camps u qalu li biex nidħol ġurnalisti ta' Villarreal. Għamilt 2 years hemmhekk. Umbat ma d-dejċ, għandlu għal-11 u 4 biss għaddew. Umbat mort il-second team ta' Villarreal u għamilt sena mek. U umbat għadna għajar morru academy, nitrejnja twice a day biex nkun ħafna iktar improvement. U għamilt sena academy ġo Barcellona u issa di sena jgħadġu akademija oħra ġo Barcellona. Il-familja Micallef ridet adatta għal ħajja kompletament ġdida fil-postijiet fejn jitħarreġ Miguel il-lingwa Ingliża ftit li xejn tintuża u l-missieru li ben malajr draw l-Ispanjol. Li kienet diffiċli għax parents oħra kulħadd titkellem bl-Ispanjol, tmur magħhom ikun hemm tara l-logħba u hekk ma tista' qisek titkellem ma' ħadd għax ħadd kważi ma jitkellem bl-Ingliż. Allura jisek mhux bħala Malta kellna dik meta konna morna u t-tfal jitrenjaw u hekk. Kollna qisna familja. Huma all right, mhux għax ma jridux ikellmu jew hekk, imma ma jistgħux, kienu jippruvaw anzi jippruvaw idaħħluk magħhom u hekk. Iżda d-determinazzjoni ta' Miguel kienet akbar minn kull ostaklu. Għamilt 3 ġimgħat waħdu, ħadd ma jitkellem bl-Ingliż, kien għadu ma kellux idea tal-Ispanjol, vera kienet diffiċli għalih. Imma tant kellu determinazzjoni li jrid jitlaq u jrid isir football player li jirnexxielu. Illum il-ġurnata qisu xejn mhu xejn. Sa 10 snin Miguel lab ma' Nursery tal-Pjetà u jgħid li l-qabża bejn il-futbol Malti u dak Spanjol hija enormi. Fi kliemu dik il-qabża għandha sservi bħala skop biex aktar adolescenti bħalu jagħmlu dan il-pass kuraġġuż jekk iridu li l-ballun ikun ċentrali fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Livell ħafna differenti, għabba il-lig ukoll, players differenti. Vera diffiċli tasal, vera diffiċli ma jistax taqta' qalbek. Biex inkella jekk taqta' qalbek mhux ħatasal żgur.